Fil-paġna tiegħu fuq Facebook, Charlie Mangiol magħruf bħala Zubina fil-jiem ta' qabel ma bdew il-Festi tal-Indipendenza organizzati mill-Partit Nazzjonalista fuq il-Fosos kiteb illi huwa kien se jkun qed jieħu ħsieb 3 serati ta' għana waqt dawn l-istess festi. F'Lulju li għadda Zubina kien akkużat fil-qorti li fuq Facebook ukoll flimkien ma' persuna oħra għadda kummenti mimlija teddid fil-konfront tad-Deputat Nazzjonalista Jeffrey Pulicino Orlando u anke ta' Deborah Xkembri. Dwar dan iż-Zubina kien ikkundannat 6 xhur ħabs sospiżi għal 18-il xahar. Fl-1975 l-istess Zubina kien ikkundannat ukoll 14-il sena ħabs wara li kien instab ħati li qatel żagħżugħ Spanjol ta' 17-il sena. L-involviment ta' Zubina fl-organizzazzjoni tal-attivitajiet tal-Partit Nazzjonalista fuq il-Fosos kien deskritt mid-Deputat Nazzjonalista Jeffrey Pulicino Orlando bħala wieħed għal kollox mhux f'postu. Id-Deputat Nazzjonalista qal li ma li sar jaf b'dan il-fatt huwa ħa deċiżjoni li ma jattendix għad-diskors tal-Prim Ministru Lorenz Gonzi waqt il-mass meeting ta' nhar it-Tlieta. Saħaq li huwa għamel dan bħala protesta għaliex ħassu skomdu jkun preżenti fuq il-Fosos, partikolarment fid-dawl ta' sentenza li Zubina għadu kif ingħata xarejn bissilu mill-qorti. Pulicino Orlando bat anke email lill-Prim Ministru dwar dan il-każ li min-naħa tiegħu għadda din l-email lis-Segretarju Ġenerali Paolo Borċolovir. Madankollu, Borċolovir baqa' ma offra ebda spjegazzjoni lil Pulicino Orlando dwar l-involviment ta' Zubina fl-organizzazzjoni tal-attivitajiet tal-Partit Nazzjonalista fuq il-Fosos tal-Florjana. Fl-aħħar jiem Jeffrey Pulicino Orlando kien fil-mira ta' sensiela ta' attakki minn esponenti tal-Partit Nazzjonalista fosthom Lou Bondi u Daphne Caruana Galizia.